Fil-ġimgħat li ġejjin, il-proġett tal-Pulizija fil-Komunità ħajkun mifrux mal-pajjiż kollu. Ħabar dan f'intervista ma' One News il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà li tkellem dwar il-frott ta' dan is-servizz 4 snin wara li beda bħala proġett pilota b'4 uffiċjali fil-Mellieħa. Illum 85% tal-pajjiż huwa kopert b'dan is-servizz u fis-sena l-ġdida se jkun estiż fost id-9 lokalitajiet li baqa' biex il-popolazzjoni kollha f'Malta u f'Għawdex tkun koperta b'dan is-servizz li qed iwassal għal prevenzjoni fil-kriminalità. Il-poplu, l-komunitajiet tagħna mhux sempliċement qed jaraw pulizija għaddej, jafu minnu dak il-pulizija, għandhom il-contact number tiegħu u għax qed jiltaqgħu miegħu b'mod regolari, qed tinbena iktar fiduċja. Il-Kummissarju innota kif din il-fiduċja riżultat ta' diskussjonijiet bejn il-Pulizija fit-triq u ċ-ċittadini qed tisarraf f'kuxjenza dwar ċertu sitwazzjonijiet fil-komunità. Fil-fatt, il-Kummissarju spjega li l-korp waħdu minkejja li għandu fih danu 2300 uffiċjal ma jistax iżomm lil pajjiż sigur għaliex jiddependi ħafna mill-parteċipazzjoni tal-pubbliku. B'dan is-servizz aħna qed innaqsu l-kriminalità mhux għax qed ninvestigaw ir-reati, għax qed nidentifikaw il-problemi li waslu għal-kriminalità. Il-problemi aħna narawhom bħala l-eruq tal-kriminalità. Għal dan il-għan fis-sena l-ġdida wkoll se jiġu introdotti uffiċjali ġodda tal-Patrol and Community bħala parti minn miżura mħabbra fil-budget għas-sena d-dieħla. Hawnhekk is-Sur Gafà spjega kif is-sistema polizjeska ta' Malta issegwi ħafna dik tal-Ingilterra u bl-istess mod kif ispirat minnha ġie introdott il-kunċett tal-Pulizija fil-Komunità se jitħaddem il-proġett tal-Patrol and Community biex tiżdied il-preżenza tal-Pulizija fit-toroq. Din is-sistemi li titħaddem fl-Ingilterra 20 sena u toffri mezz ieħor ta' assistenza pulizjeska għaliex nies li forsi jixtiequ jidħlu fil-korp iżda mhumiex eliġibbli jistgħu jingħaqdu f'dan is-servizz ġdid biex iżidu l-preżenza tal-pulizija fit-toroq. Il-ħsieb huwa li dawn ma jkunux sworn officers li allura ma jkollhomx l-executive powers, il-poteri tal-arrest u tfittxija laqas ikunu armati, imma xogħolhom ikun li jkunu qreb lill-komunità. Dan kollu qed isir fidma biex tissaħħaħ il-preżenza tal-pulizija fil-komunità u tinbena aktar fiduċja bejn iċ-ċittadin u l-membri fil-korp. Qed inkomplu nqarbu lill-korp tal-pulizija lejn in-nies u nipprovdu dak is-serħan il-moħħ li hawn pulizija fil-lokalità tiegħi li qed jipproteġini kemm mal-ġurnata kif ukoll f'ċertu ħinijiet anki ta' billejl. Naturalment, għaddejn bi studju wkoll biex naraw li ma jkunu dawk il-lokalitajiet li jkunu jeħtieġu dan iż-żieda fil-preżenza ta' Police Community Support Officers u għaliex le nibdew bihom u l-ħsieb mbagħad inkomplu nestenduh għal lokalitajiet oħra.